Il-Parlament approva l-liġi dwar l-Aġenzija għall-Infrastruttura Malta. Min issa l-qoddim l-Aġenzija Infrastruttura Malta se tieħu f'idejha responsabilità li twettaq l-akbar wegħda tal-programm elettorali ta' dan il-Gvern, jiġifieri dik li tagħti ġdid lit-toroq kollha ta' pajjiżna b'nefqa ta' 700 miljun euro fuq perjodu ta' 7 snin. Ir-responsabilità tal-implementazzjoni tal-proġetti infrastrutturali li sa qabel għaddiet din il-liġi kienet f'idejn Transport Malta dvarja mill-bini, immaniġġjar, titjib u manutenzjoni ta' toroq arterjali, residenzjali u rurali kif ukoll minn infrastruttura pubblika oħra fil-Gżejjer Maltin. Meta l-Gvern ħabbar li se jwaqqaf din l-Aġenzija, kien saħaq li l-ewwel prijorità l-Aġenzija Infrastruttura Malta hija 160 triq residenzjali li qatt ma sarilhom xogħol fihom. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch qal li din l-Aġenzija se tara li x-xogħol infrastrutturali fit-toroq ikun ikkoordinat aħjar filwaqt li tara li x-xogħol pjanat iseħħ tas-sew fil-ħin u skont in-nefqa stabbilita. Il-qafas legali approvat l-erba' filgħaxija fil-Parlament huwa wieħed aktar serju għaliex anki qed tingħata l-attenzjoni meħtieġa għal innovazzjonijiet importanti fosthom disinn ta' toroq iżjed siguri u tnaqqis fl-emissjonijiet. Il-vot li ttieħed fil-Parlament wara li l-liġi waslet fl-aħħar stadju tagħha, jiġifieri fit-tielet qari, sar billi l-membri tal-Gvern votaw kollha favur filwaqt li l-Oppożizzjoni għażlet li tivvota kontra l-ħolqien ta' din l-Aġenzija biex tagħti ġdid lil numru kbir ta' toroq f'Malta u f'Għawdex. Fit-tmiem is-seduta parlamentari, il-Parlament aġġorna għal btajjel tas-sajf.